Il-weda tiegħi hi li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jsir il-Partit tan-nies u din il-weda se nżomma u se nwettaqha b'aktar determinazzjoni. Iksustna l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista li wettaq fuq Net FM il-ħadd filgħodu fejn fost l-oħrajn tenna li fil-Partit Nazzjonalista hemm post għal kulħadd għal kull min irid li niġbdu ħabel wieħed għal ġid ta' pajjiżna u għal uliedna. Hija l-politika tal-mibeda rridu nabbandonawha, rridu marbuha u naħdmu nikkonċentraw fuq il-politika li tibni mhux tkisser, fuq il-politika fuq it-triq nħarsu l-qudiem u mhux l-isfel, illi naraw il-Malta ta' għada, il-futur ta' waliedna, l-opportunitajiet illi nistgħu nħadru pajjiżna mhux innizzuh, nistgħu nuru li kapaċi nibnu pajjiż b'reputazzjoni kif kellna. Mhux b'reputazzjoni illi meta stenni Malta fit-tisni, illi kapaċi nuru, illi ninsew id-differenzi, illi naħdmu flimkien, illi nħarsu ġewwa fina u nsibu dik is-saħħa dik l-enerġija. Adrian Delija qal li m'għandu xejn fuq il-kuxjenza u m'hemm xejn mill-passat li ħammarlu wiċċu u għattenna li dak kollu li qed jagħmlu għal ġid ta' Malta u għal tal-partit u kif ukoll għal ġid tal-futur tagħna u għattenna li se jibqa' jitkellem għaż-żgħir u għal dawk kollha li ma jkollhomx vuċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li issa wasal iż-żmien ta' deċiżjonijiet u li nagħtu partit li hu verament tan-nies. Adrian Delija qal li 3 snin ilu huwa daħal it-tmexxija tal-partit bil-weda li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun il-partit tan-nies u jeħtieġ li tibdiliet partikolari isiru biex jgħinu biex dan iseħħ. Huwa qal li din il-weda se jżomma u sakemm jibqa' jgawdi l-fiduċja ta' tesserati u jinsab determinat aktar minn qatt qabel li jibqa' jaħdem għas-sewwa. Determinat iktar minn qatt qabel issa kemm nibqa' ngawdi l-fiduċja tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Ta' dawk illi jemmnu illi biex ikun hemm alternattiva dan il-gvern li ma jkunx partit korrott, li ma jkunx partit mingħajr idea tħallih fid-diattira investiment maħmudx, illi ma jkunx qed jaħseb kif iqassam il-flus tal-korruzzjoni bejn politiċi u kriminali, dak issa jkun Partit Nazzjonalista ma mġedded verament. Meta mistoqsi dwar il-Vitals huwa qal li l-ġlieda se titkompla b'aktar saħħa u rieda biex l-isptarijiet pubbliċi jirritornaw lura għand il-poplu Malti wawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tenna li l-Partit Nazzjonalista irid jibqa' juri l-ħażin tal-korruzzjoni u kif din hija pjaga fuq il-pajjiż u fuq iż-żgħir, iżda ma jistax jibqa' partit ta' issue waħda, iżda irridu noffru soluzzjonijiet ukoll għal setturi oħra permezz ta' proposti konkreti u b'saħħithom. Narġgħu nibnu mhux biss il-Partit Nazzjonalista ta' imma narġgħu nibnu Malta illi kollha reputazzjoni tajba, illi tikkrea opportunitajiet għal kulħadd, ħadd ma jibqa' lura, ma jkunx hemm biss dak is-sinjur il-kbir, imma jkun hemm manka dawk iż-żgħar li jasperaw illi kollhom opportunitajiet li jtejbu ħajjithom, li jtejbu n-negozju tagħhom, li jkabru n-negozju tagħhom, illi l-ħajja tagħhom tkun aħjar, tkun iktar tranquilla, tkun iktar sejf, tkun iktar tiġi gawduta f'pajjiż nadif u mhux korrott, li jħaddar u mhux li niġġel. Huwa għalaq l-intervista billi saħaq li fl-aqda biss nistgħu inkunu oppożizzjoni b'saħħitha u eventwalment alternattiva denja fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista għandu futur sabiħ dejjem jekk nibqgħu nissiltu biex inservu lil Malta u għawdex flimkien.